Kważi tlesta l-proċess li għandu jwassal biex jinħolqu l-Enemalta PLC u l-Engineering Resources Limited, kumpaniji li għandhom jibdlu l-mod kif kienet opera sal-lum il-korporazzjoni li tipprovdi servizz tant kruċjali għal pajjiżna. Dawn il-bidliet huma possibbli wara li f'Lulju li għadda il-Parlament approva bidliet għal-liġi tal-Enemalta. Tkellem dwar dan il-Ministru tal-Enerġija Konrad Mizzi meta kien qiegħed jieħu sehem fi programm fuq One Radio. Bħalissa għaddejjin bil-ħidma tagħna biex noħolqu l-Enemalta l-ġdida, l-Enemalta PLC, li se tkun lesta u se tieħu s-seħħ tagħha il-ġimgħa d-dieħla. Ġifieri fil-ġimgħa d-dieħla se noħolqu l-Enemalta PLC, l-Enemalta l-ġdida. U l-Engineering Resources fejn se jmorru l-ħaddiema kollha bil-kondizzjonijiet tagħhom kollha. Dan kollu qiegħed isir bħala parti minn proċess li se jwassal biex jidħol l-investiment Ċiniż fl-Enemalta. Imma din it-transazzjoni tant importanti għax se tillibera l-Enemalta minn djun kbar, se tfisser li l-Enemalta se tħallas id-djun tagħha lill-gvern ukoll minn naħa sisa din is-sena u se tfisser li iva s-sena dieħla se nibdew nkomplu nsaħħu l-investiment fis-sistema ta' distribuzzjoni. Il-Ministru Konrad Mizzi rrefera wkoll għal qtuħ fil-provvista tal-elettriku l-ġimgħa li għaddiet. Qal li l-Kabinett jaf li hemm riskji ta' qtuħ ta' dawl u dan mhux se jmur millu malada għalkemm il-Gvern huwa impenjat li jneħħih. Se nneħħuh permezz ta' programm ta' investiment fuq medja ta' 4-5 snin. Mizzi spjega kif minkejja dan il-Gvern ħass li jikkumpensa l-familji milquta aktar minn 12 siegħa konsekuttivi, filwaqt li spjega li wara laqat man negozju min iħaddem irriżulta li dak li jridu hija provvista stabbli u dawn jafu li l-Gvern qiegħed jirristruttura s-settur u se jbidlu ta' taħt fuq.